20 ta' wissu 2012. Ġurnata li fija pajjiżna beka telfa ta' ġgant politiku, il-Perit Duminku Mintoff, dak li jibqa' nfakkar għall-ħidma u l-kisbiet li jagħmel għal pajjiżna, ħidma immirata sabiex terfa l-Iżżajr u ġġib il-bidla tant meħtieġa f'pajjiżna dak iż-żmien. Ta' statista li kien Mintoff mexxa politika li jiżgura l-paċi u l-istabilità kemm fl-Ewropa u anke fil-Mediterran. Matul ħajtu, Don Mintoff dejjem ħaddan u proklama b'mod qawwi s-sovranità tal-Gżejjer Maltin. Wa jibqa' nfakkar ukoll għat-talbiet finanzjarji li jagħmel lill-Ingliżi u lin-NATO li waslu għall-iffirmar ta' trattat ta' difiża mal-Gran Brittanja fl-1972. Dan it-trattat ġab miegħu it-tneħħija b'mod gradwali tad-dipendenza li pajjiżna kellu fuq in-nefqa militari Ingliża. Kif ukoll il-ħelsien ta' Malta minn bażijiet militari barranin sa Marzu 1979. U emenda wkoll il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna sabiex minn monarkija Malta ssir Repubblika. Il-poplu bekka telfa tal-eks Prim Ministru u eks mexxej tal-Partit Laburista funeral statali twil 4 sigħat li fih it-tabut tiegħu imgeżwer bil-bajda u l-ħamra li tant kien iħobb. Iddawwar fuq l-ispalel tas-suldati tal-Forzi Armati, korteo li għalih il-poplu attenda beħġaru biex jagħtih l-aħħar tislima. Dakinhar hekk kif it-tebut tiegħu inħareġ fuq iz-zuntir tal-Konkatedral ta' San Juan, il-poplu nfex f'ċabċipa waħda. Bi gratitudni għall-ħidma tiegħu sabiex il-poplu Malti jingħata r-rispett li jistħoqlu u jingħata l-identità ta' ġen sħieles, folol l-kbar inaqdu fil-kant spontanju tal-innu Malti. Kant li sellem lil-ġgant politiku li għal-kem uwa ħallina il-legat li ħalla waraħ jibqa jinħass għal-ġenerazzjoni wara l-oħra.